Ristorant ewlieni fil-Waterfront bejn il-Belt u l-Furjana qed joffri spazju kuljum mal-mużiċisti biex ikollhom rokna fejn jipprattikaw il-passjoni tagħhom u fuq kollox xogħolhom. L-aħma Kertu Kevin Kallejja, is-sidien tar-restorant, spjegaw lil One News għalfejn ħassew id-dmir li jagħtu daqqatit li sħabhom mużiċisti f'dan iż-żmien. Allora xtaqna li permezz ta' dan ir-restorant ikunu nistgħu nagħtu xogħol lil mużiċisti peress ta' live sessions li nagħmlu kuljum hawnhekk. Live music kuljum, għaliex ovvjament aħna kuljum għandna bżonn naqra vitamina ta' pjaċir. Il-mużiċisti għadin nilqgħu ħafna messaġġi minn għandhom, ġifieri min jixtieq id-doq. Għedin nirċevu ħafna messaġġi, aħna ovvjament għedin nkellmuhom biex jibatulna xi videos ta' affarijiet li jiġi li jagħmlu, ħalli aħna nkunu nistgħu naraw ukoll min hu iktar adattat għal post illi għandna hawnhekk. Dan kien il-briju illi sibna aħna meta tnejn filgħaxija żorna r-ristorant tal-Aħwa. Il-klijenti preżenti deru wiċċa mad-dawl issa illi wara żmien ta' kawtela kbira, żmien fejn ħafna stabbilimenti jingħalqu u żmien fejn ħafna fosthom artisti spiċċaw bla xogħol ingħataw doża ta' normalità. Ma tkun qed bil-qiegħda u tkanta u tħu pjaċir tisma' l-mużika hija mod kif nensew ftit mid-tbatija li bħalissa għaddejja minnha. Ovvjament wara l-pandemija aħna bħalma konna nagħmlu qabel meta aħna mindoqqu x'nafien nisperaw ukoll li anke wara li tgħaddi bdew nibqgħu bi programm mużikali rich. Qegħdin nippruvaw nagħmlu mill-aħjar li nistgħu sal-massimu li nistgħu biex in-nies jieħdu pjaċir bil-modijiet li qegħdin, ġifieri jekk in-nies qegħdin bil-qiegħda, tista' tieħu pjaċir xorta, tista' tkanta, tista' ċabċab, tista' tintegra b'mod differenti. L-Aħwa Kallejja għadhom qed jilqgħu messaġġi mill mużiċisti interessati li jixtiequ jdoqqu fir-ristorant.